Il-kap nazzjonalista Alex Borg għeddet li se jkun qed jwaqqaf il-mekkaniżmu anti-deadlock fil-Parlament. Irid jgħaddija fil-Parlament issa, però taf Prim Ministru, illi anke biex temenda l-Kostituzzjoni trid it-2/3 tal-Parlament u minix ħanħallik tgħaddi minn fuqna. Waqal dan waqt li kienet jindirizza attività politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Melliħa. Jum wara li qabel mal-Prim Ministru Robert Abela li għandu jiddaħħal dan il-mekkaniżmu sabiex ikun hemm żblokk fil-proċess għal ħatra ta' Prim Imħallef. Madankollu minkejja din it-teddida, Alex Borg kellu ton differenti ferm is-sibt wara nofsinhar. In-nomina tal-Prim Imħallef tkun suġġett ta' leġiżlazzjoni ġdida li tikkunsidra xi forma ta' anti-deadlock mechanism li għad irid jiġi maqbul bejn iż-żewġ naħat. Din id-dikjarazzjoni tmur għal kollox kontra dak li sostna d-deputat nazzjonalista Joe Giglio aktar kmieni din il-ġimgħa għal aktar minn darba. Iġifieri li huwa kontra l-anti-deadlock mechanism. U l-interess vera li nistgħu naslu anki mingħajr anti-deadlock mechanism. Iva, u inti trid teħħiha. Għax issa tridlek ma naqblux. Tagħmel ir-regola li mmorru biex titvotaw. Intant fl-istess attività il-kap nazzjonalista qal li s-sibt u ħabbar li kellu jinħoloq mekkaniżmu anti-deadlock. U għalhekk ukoll propju il-bieraħ ħabbart illi rridu noħolqu mekkaniżmu ta' anti-deadlock. Iżda għal din id-dikjarazzjoni bosta fuq il-medja soċjali nnutaw l-ipokrezzija tal-kap nazzjonalista. Hekk kif fil-verità kien il-Partit Nazzjonalista stess li fl-2020 waqqaf dan il-mekkaniżmu milli jiddaħħal fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna bil-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Jonathan Attard għal numru ta' drabi jisħqu favur dan il-mekkaniżmu. Jien favur li jkollna anti-deadlock mechanism, jien favur li jkollna. Ħan iddikjara b'mod mill-iktar ċar u nemmen li dik hija waħda mill-emendi li l-Partit Laburista għandu iressa il-qoddim. Kien għan nobli il-lura fl-2020 neħħejna il-maġġoranza sempliċi fil-ħatra ta' Prim Imħallef u imxejna għaż-żewġ terzi. Però l-Kummissjoni Venezja kienet qaltilna b'mod ċar illi żewġ terzi kellhom ikunu wkoll madut magħhom introduzzjoni ta' anti-deadlock mechanism illi meta inti ma taqbilx wara numru ta' tentattivi, allura mbagħad ikun hemm mekkaniżmu li jiżblokka kif għamilna fil-każ tal-kariga tal-Kummissarju għal ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika. U nemmen li llum aktar minn qatt qabel l-introduzzjoni ta' dak il-mekkaniżmu qed hemmhekk.